Laqat kontinwi sabiex inkomplu nifmu l-problemi li qed jaffaċċjaw in-negozji żgħar u medji b'hekk inkunu nistgħu nfasslu proposti ġodda fuq dawk li diġà nedejna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'laqgħa li kellu mal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji, laqgħa li fiha ġew preżentati l-proposti taċ-Chamber of SMEs għall baġit tal-Gvern. Fil-laqgħa kien ippreżenti wkoll Shadow Ministers Adrian Delija, Ryan Kallus, Ivan Castillo u Robert Kutajjar. Iċ-Chamber of SMEs spjegat bosta sfidi li qed jaffaċċjaw il-membri tagħhom fosthom il-kompetizzjoni żejda min-naħa tal-Gvern u anki minn ċerta kumpaniji multinazzjonali barranin. Bil-President Paula Bela jisħaq ukoll fuq l-importanza li l-Gvern u l-Oppożizzjoni jisimgħu lill-imsieħba u anki lil xulxin dejjem għal ġid ta' pajjiżna. F'kummenti li tal-Net News, il-President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji faħħar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Alex Borg, apparti li awgura wkoll iktar ħidma flimkien miegħu. Illum il-laqgħa kienet kordjali ħafna. Ovvjament spjegajnilu il-Dr. Borg il-proposti li għandna għall-budget. Ovvjament mbagħad minn naħa tiegħu spjegalna wkoll il-proposti li qed jipproponiw fuq tat-taxxa u fuq tal-vet li għandna nilqawhom. Ovvjament dawk huma affarijiet li l-self-employed iż-żgħir għandhom bżonn ħafna għajnuna. U l-appell tiegħi lill-Dr. Borg kien li jżomm is-self-employed u l-negozji żgħar u medji f'moħħu l-ħin kollu għax Malta 95% huma negozji żgħar u medji u allura importanti għall-ekonomija tal-pajjiż. Intant Alex Borg tkellem fuq bosta proposti tal-Partit Nazzjonalista li jmorru 8 feet ma' dawk taċ-Chamber fosthom tnaqqis fit-taxxa ta' dħul u anki tal-VAT. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq dwar kif din hi l-politika tiegħu inqas tassazzjoni u infurzar eku sabiex id-dħul tal-pajjiż jiżdied flimkien mal-investiment meħtieġ, iktar flus fil-but li jġib aktar investiment. Apparti minn hekk, f'kummenti li tal dan l-istazzjon, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dawn il-laqat huma ta' importanza kbira fil-waqt li faħħar il-mod kordjali ta' kif tmexxiet il-laqa flimkien ma' Chamber of SMEs. Hija laqa pożittiva ħafna li fl-aħħar mill-aħħar dawn jirrappreżentaw sezzjoni kbira tal-ekonomija Maltija. Fil-fatt kważi 95% tan-negozji f'Malta huma negozji small to medium enterprises u għalhekk hija xi ħaġa importanti ħafna illi nibqgħu nkunu ta' spalla ma' kemm l-imsieħba u kif ukoll man-negozji li jinsabu f'dawn is-segment tas-soċjetà għaliex ħafna minnhom ukoll qed isibu ħafna ostakli u burokrazija u unfair competition fejn aħna rridu nkunu minn ta' quddiem net illi nagħtuhom dawn l-appoġġ sabiex ikomplu jiffjorixxu u jinvestu. Alex Borg semma wkoll kif bosta proposti tal-Partit Nazzjonalista ltlaqgħu tajjeb ħafna mill-SMEs u stqarr li ser ikun ta' tarka għal dawn in-negozji żgħar li huma s-sinsla tal-ekonomija Maltija u dik kawċija. Tkellimna fuq il-miżuri li qed iresqu l-qudiem huma għall-budget illi ġej, ħafna minnhom jirrelataw ukoll huma correlating ħafna mal-miżuri li aħna ser ukoll mal-viżjoni tagħna tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk hija xi ħaġa pożittiva illi turi illi l-Partit Nazzjonalista verament qiegħed on the ground u verament qed ikun qed jirrifletti l-politika tiegħu mal-imsieħba u anke man-negozji illi hemm barra. Matthew Polidano għal Net News.